Ir-rapport li sar mir-riċerkatur Harry Benson jitfadawl fuq kif il-problema ta' tkissir tal-familji hija kkawżata mill-koabitazzjoni u mhux mid-divorzju. Kawża tal-koabitazzjoni fir-Renju Unit wieħed minn kull żewġ tfal sakemm jiġu biex jalqu 16-il sena ikunu diġà qed jgħixu f'familja mkissra. Gavin Poole, direttur eżekuttiv taċ-Ċentru tal-Ġustizzja Soċjali fl-Ingilterra, jgħid dan li ġej. Iż-żieda fit-tkissir tal-familji li taffettwa t-tfal kienet ikkawżata l-aktar mir-relazzjoni ta' koabitazzjoni mitmuma. Il-maġġoranza ta' dawn huma anqas stabbli miż-żwieġ. Il-konklużjoni ta' dan ir-rapport jiġdu l-urġenza biex l-Ingilterra titfassal politika li tiffoka fuq l-istabilità fost ġenituri ġodda mhux miż-żewġa. Lura f'pajjiżna u hekk kif għaddejja l-kampanja referendum dwar id-dħul tad-divorzju f'pajjiżna, il-ġurnal it-Torċa jirrapporta kif l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Edifin Ekadami kien avviċinat biex joħroġ mix-xena waqt il-kampanja referendarja għad-dħul tad-divorzju f'pajjiżna. Jidher li dan il-pass ittieħed minħabba l-involviment tiegħu fil-kampanja tal-Le li qed ittellef il-kredibilità tal-Knisja għaliex kienet qiegħda tidher fuq in-naħa tal-Partit Nazzjonalista. L-istess ġurnal jgħid li Dun Joe Borch li huwa wieħed mill-istrateġisti tal-Le kiteb fil-blog tiegħu li l-Kurja qasmet messaġġi dwar id-divorzju biex jintużaw waqt il-purċissjoni tad-Dururi, inizjattiva li ddeskrivija bħala insensittiva u li pastoralment u strateġikament se tkun kontroproduttiva. Fl-aħħar jiem iżda l-Kurja ċaħdet ma' dan l-istazzjon li jtaċċi direttivi biex dawn il-purċissjonijiet jintużaw bħala promozzjoni fil-kampanja kontra d-divorzju. Id-deċiżjoni li l-kelliema l-Kurja Kevin Papagiorgopoulos ikun kelliema l-moviment tal-Le qed titqies bħala mossa biex il-Kurja tolqot żewġ safar b'ġebla waħda.